Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Raġel u mara miż-żewġin inżammu arrestati wara li ġew akkużati b'mod separat b'abbuż fiżiku fuq iż-żewġ ulidhom bniet għal snin sħaħ. Ir-raġel ta' 43 sena mill-imtarfa li jaħdem bħala delivery man kien akkużat li korrompa li żewġ tibniet li wettaq attivitajiet sesswali magħhom bla kunsens u li ssuġġetthom għal atti ta' intimità fiżika. Martu ta' 42 sena ġiet akkużata li permettiet l-abbuż u li waqfet lil uliedha milli jirrappurtaw. It-tnejn wieġbu mhux ħatja għall akkużi miġiba kontrihom. L-allegati vittmi llum għandhom 13-il sena u 17-il sena. Dal-allegat abbuż ħareġ fil-beraħ wara li l-iżgħar vittma tkellmet ma' ħabiba tagħha waqt li kienet triqda għandha. L-om ħadet li tifla lassa ta' rabat biex isir rapport. Il-mara qalet li l-pulizija li it-tifla kienet taf b'dak li kienet jiġri, iżda kienet wissija biex ma tgħidx lil ħadd. It-tifla qalet li uħta l-kbira kienet qed taffaċċja l-istess abbuż. Fil-fatt eventwalment iż-żewġ titfal ġew mitkellma kemm il-pulizija u anke minn uffiċjali mid-direttorat tal-ħarsien tat-tfal biex wara li dak li qalet li żar vittma ġie konfermat moħħ tal-kbira setgħu jinħarġu l-mandati biex setgħu jiġu arrestati l-ġenituri. Il-Maġistrat Abigail Kritjan ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest għaliex l-allegati vittmi qatt iridu jiġdu u anke minħabba l-gravità tal-akkużi. Hija ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur it-tfal u dawk li jenhom jirrapportaw. Raġel ta' 32 sena li qed ifittex l-ażil f'pajjiżna u li kien jgħix fiċ-ċentru miftuħ tal-immigranti f'Ħalfar qabel seħħ il-każ ġie akkużat fil-qorti b'attakk fuq mara f'każ li seħħ f'Ottubru li għadda. Il-każ seħħ fid-29 ta' Ottubru fil-Furjana meta l-mara marret tirrapporta fl-Assa tal-Belt li kienet ġiet aggredita minn stranġier. Minnu fih bdiet tfittxija r-raġel u l-pulizija kisbu filmati minn kameras tas-sigurtà minn fejn seħħ l-allegat każ. Is-suspettat intlema' f'taslima tnejn u minkejja li l-identità tiegħu ma kienx magħrufa qabel ma' deskrizzjoni ta' dak li der fil-filmat u riżulta li kien Sudanis ta' 32 sena. Ir-raġel ġie akkużat li weġġa' ħafif lill-vittma li attakka u li kisser il-paċi pubblika. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest minħabba biża' ta' intralġ tal-provi.